Il-lukandi madwar Malta u Għawdex irrappurtaw riżultati pożittivi ħafna t-tielet kwart ta' din is-sena, jiġifieri għas-sajf li għadda. Ir-rapport tal-MHRA l-Assoċjazzjoni Lukandi u Ristoranti juri titjib fir-riżultati meta mqabbla mas-sajf tas-sena li għaddiet. L-istess rapport jindika li l-aħħar kwart ta' din is-sena ser ikun pożittiv ukoll. L-istħarriġ li sar mill-kumpanija ta' awditjar Deloitte il-lukandi ta' 4 u 5 stilel irreġistraw żieda fil-profitt u fl-okkupanza tagħhom filwaqt li l-lukandi ta' 3 stilel raw tnaqqis marġinali. Bejn Lulju u Settembru li għaddew kien hemm żieda ta' 7.3% f'turisti li waslu Malta u żieda ta' 5.2% fil-jieli li turisti għattaw f'pajjiżna. B'riżultat ta' dan it-turisti nefqu 5.4% aktar mis-sajf tas-sena li għaddiet. Globalment il-lukandi reġistraw żieda ta' 1.4% fl-okkupanza tagħhom. L-istħarriġ jindika wkoll xejriet pożittivi għal bqija tas-sena inkluż fir-rati ta' okkupanza u fir-rati li bihom jinbjaw il-kmamar. B'total ta' 27% tat-turisti li jżuru Malta, is-suq Ingliż baqa' l-iktar wieħed popolari. Malta rat żieda ta' 11,400 turist mill-Italja u ta' kważi 3,000 turist aktar mill-Ġermanja. Naqsu it-turisti minn Spanja. Dawn ir-riżultati kienu l-qofol ta' konferenza tal-aħbarijiet li tat l-MHRA u li matula tħabbar il-President il-ġdid tal-istess assoċjazzjoni u wastqar li l-Gvern jinsab on track biex iraħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma b'25% għall-industrija sal-ewwel kwart tal-2015. Ir-roħs kontijiet tad-dawlu l-ilma definitivament meta jiġu se jagħmlu differenza fil-profitabilità tagħna. Profitabilità li dejjem ninsistu li għandha tkun hemmhekk minħabba s-sostenibilità li dejjem hija importanti biex ikollna fondi biżżejjed. Paul Buġġejja qal li l-proposti mħabbra fil-budget ser jgħinu biex jikber it-turiżmu f'pajjiżna.